it-temp fil-ġimgħa ta' Santa Marija jidher li ser ikun sħun mhux ħażin kif it-temperaturi mistennija jilħqu l-40 grad Celsius. F'dan iż-żmien tas-sena ħafna jgħidu li xi raxxa xita tkun xi ħaġa komuni, iżda fil-verità kollox jindika li dan mhux ser ikun il-każ. Dan il-fenomenu meteoroloġiku magħruf aħjar bħala l-arajjeġ ta' Santa Marija jidher li ser ikun prattikalment inesistenti u minflok ser ikollna jiem sħan b'temperaturi li jlaħqu minn 37 grad sa 40 grad Celsius. Jidher ukoll li wara li għaddu l-ġranet tal-assunt tat-temperaturi mistennija jonqsu u t-temp ser jissaħħab xi ftit li jużguru li matul il-jiem li ġejjin, speċjalment dakinhar ta' Santa Marija, it-temp ser ikun wieħed sħun sew kif jgħid il-Malti sħana taqli l-ankri. Madwar Malta u Għawdex il-festi ta' Santa Marija huma simbolu tal-kultura tagħna, kultura ta' festi u ċelebrazzjonijiet li jfakru tluħ ta' Omna Marija fis-sema. Din il-festa tiġi ċelebrata fl-Imqabbal, Rendi, il-Gudja, Ħalaxaq, Ħattart, il-Mosta u fir-Raba ta' Għawdex. Min-naħa l-oħra fl-Imġar u Ħaddingli, Santa Marija tiġi ċelebrata fit-18 ta' Wissu. Din il-festa hija ċelebrazzjoni għal qalb il-Maltin għaliex f'din il-festa pubblika f'pajjiżna m'għandix biss seruq reliġjużi, però anke storiċi. Hekk kif din il-ġimgħa jitfakkar id-dħul tal-konvoj ta' Santa Marija, l-istess konvoj li salva lil Maltin mill-ġuħolaks fi żmien it-tieni gwerra.